konna ngħidu? Il-ħmura ta' filgħodu lesti żwiemel fejn joqogħdu. Il-ħmura ta' filgħaxija lesti żwiemel għat-tiġrija. U issa qegħdin ngħidu il-ħmura ta' filgħodu fuq il-bejt tax-xemx noqogħdu. Il-ħmura ta' filgħaxija għadha rat b'xita qawwija. Għaliex? Għax il-bniedem u l-erf tiegħu għaġi xar mill-bima u bl-egoizmu tagħna biddilna anke l-klima. U dan li qed jiġri mill-emissjonijiet biex tara jien u inti x'qed nitfgħu fis-smewiet u għala jien u inti fottejna s-smewiet. Dana mhux tort tagħna, tort tal-gvernijiet. Li ngħidla mhux tort tiegħi hija skuża jiena inwaħlu f'dak u fl-ieħor flok x'nista' nagħmel jiena inħares lejn is-sema fil-bnazzi sema blu bil-fuels li qed naħlu nimlewa CO2. F'ċertu partijiet tad-dinja il-klima se tkun sħuna u tant se jkun hawn sħana ma tibqax tirraġuna u l-bidja fil-pajjiżi ma tkunx tista' tieħu r-ruħ u n-nixfa tal-għelieqi toqtol ħafna nies bil-ġuħ u sħana tipproduċi l-insett li jġib il-mart u s-silġ li jdub kollu bil-baħar jitla l-art u l-baħar jisħon ħafna, jaffettwa ħafna l-ħut li b'dik isħana kollha bil-mod se jibda jmut u jiżdied id-dulluvju, jiżdied il-hurricane u għax tkun tard wisq ma tista' tagħmel xejn. U tista' tmur tistaħba jew titla' fuq xi bejt, jew azzjoni nieħdu issa jew inkella jkun too late. X'nista' nagħmel issa? Fil-ħela nkun bieżer u hekk xi naħsel snieni il-vit ma nħallix nieżel u flok tmur bil-karozza tista' tmur tal-linja għax l-emissions tal-karozzi qed jirrovinaw id-dinja. U l-bozzozz ibdel kollha u għamel dan fil-pront. Waħħal il-panelli tifranka anke fil-kont. Flok fuels jagħmlu l-ħsara, ix-xemx għall-enerġija u hekk tieħu azzjoni ma tibqax gallerija. U jekk il-global warming għaliki fantasija nistiednek aqra dwarha u ġisma l-poeżija. Għax aħna l-uliedna irridu dinja aħjar. L-isbaħ wirt l għandna nħallulhom ma jsirx għand in-nutar.